pajjiżna għandu responsabilità li ħares il-frontieri tiegħu li finalment mhux biss il-frontieri Maltin imma l-frontieri Ewropej. Allura għandna responsabilità akbar anke fejn għandu x'aqsam iħruġ tal-viżas lill-persuni li jkunu interessati li jiġu mhux biss f'pajjiżna stess imma wkoll fiż-żona Schengen. Allura dan l-investiment li qed isir huwa biex nsaħħu l-kapaċità tagħna kemm fejn għandu x'aqsam ir-riżorsi umani, kif ukoll riżorsi li jintużaw biex fis-sistemi li faċilitaw il-ħruġ tal-viża tal-pajjiżna. U allura flimkien ma' l-Onorevoli Farrugia ħabbarna dawn it-tliet proġetti li se jiġu kofinanzjati minn fondi Ewropej biex aħna bħala pajjiż inkunu nistgħu nlaħqu mad-domanda tal-applikazzjonijiet li qed ikollna għal diversi raġunijiet li jkunu jixtiequ jiġu ġewwa pajjiżna mhux lanqas anki biex ikollna l-aktar investiment ġewwa dan il-pajjiż u allura jkollna aktar tkabbir ekonomiku.